Sa tmiem il-ġimgħa se jkunu qed jitqasmu aktar minn 26 miljun euro f'benefiċċji lil 61,200 familja. Dawn il-benefiċċji jiffurmaw 6 miżuri minn 53 li l-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal għandu xi jwettaq mill-baġit tal-2026. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti Mark Musu qal li dawn il-pagamenti qed isiru bil-quddiem kif ilu jsir għal dawn l-aħħar 12-il sena. Minħabba li l-pagamenti ta' Children's Allowance, il-benefiċi ta' tfal u l-għajnuna supplementari jisiru anticipati, allura dan ifisser li fil-pagament ta' tmiem din il-ġimgħa qegħdin jitħallsu il-miżuri, qegħdin jitħallsu żidiet skont it-titjib li tħabbar fil-Baġit 2026 għall-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Ġi spjegat li t-titjib fil-benefiċċju ta' Children's Allowance jolqot 10,800 familja li kollettivament għandhom aktar minn 15,500 tifel u tifla taħt is-16 sena u li dħul disponibbli tagħhom huwa baxx jew medju. Biex tingħata aktar għajnuna lil dawn il-ġenituri l-limitu ta' dħul net biex wieħed jingħata l-benefiċċji żieda għal 30,000 euro. Intant dawk il-familji li dħul annwali tagħhom jaqbeż dak l-ammont flimkien ma' Children's Allowance ingħataw tnaqqis addizzjonali fit-taxxa għal familji bit-tfal mifrux fuq 3 snin. Fuq medda ta' 6 snin id-dħul ta' ġenituri eliġibbli għar-rata massima ta' dan il-benefiċċju se tiżdied għal 2,239 euro fis-sena. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon spjega li se jingħata wkoll il-pagament li tfal b'diżabilità taħt is-16-il sena li se jirċievu 35 euro fil-ġimgħa addizzjonali ma' Children's Allowance. Spjega li żdiedet ukoll lotti addizzjonali tal-allowance supplementari minn 100 euro għal 250 euro fis-sena. Il-Ministru Falzon qal li hu sodisfatt ukoll il-Ministeru għat 8 sena konsekuttiva wettaq kull miżura tal-baġit. Temm li dawn il-miżuri qegħdin hemm biex jagħtu l-opportunità lil kulħadd biex jilħaq il-potenzjal tiegħu.